L-Oppożizzjoni Nazzjonalista hi selettiva għall-aħħar bl-iskop li tiżgwida meta titkellem dwar it-tmexxija u l-qagħda tal-finanzi pubbliċi tal-pajjiż. Din kienet reazzjoni tal-Ministeru għall-Finanzi għal stqarrija tal-Partit Nazzjonalista aktar kmieni tnejn. Il-Ministeru qal li l-Partit ta' Bernard Grech ikkwota numri dwar id-dejn pubbliku mingħajr ma tal-kuntest ekonomiku ta' pajjiżna waqt li ħalla barra għal kollox il-kisbiet li rnexxielu jasal għalihom il-Gvern u li bihom aktar persuni f'pajjiżna qed jgawdu minn iżjed dħul. L-Oppożizzjoni wkoll qed tiżgwida u tqarraq meta tgħid li dan il-Gvern ċaħħad żidiet lil professjonisti f'setturi differenti, meta din is-sena dan irnexxielu jikkonkludi numru rekord ta' ftehimiet kollettivi li taw l-aqwa kundizzjonijiet u pagi li qatt kellhom il-ħaddiema fis-servizz pubbliku, kompla l-Ministeru mmexxi minn Krejt Karwana. Fil-fatt, tenna li din is-sena biss l-allokazzjoni għal pagi tal-ħaddiema tas-servizz pubbliku żdiedet bi kważi 20% minn barra li l-investiment pubbliku laħaq livell rekord mindu pajjiżna daħal fl-Unjoni Ewropea. Il-Ministeru kompla li l-Oppożizzjoni konxjament ma semmitx lanqas kif grazzi għat-tmexxija finanzjarja tal-Gvern pajjiżna din is-sena reġa' kellu l-aqwa rata ta' tkabbir ekonomiku fl-Unjoni Ewropea u l-inqas rata ta' qatt fiż-żona euro. Dan wassal biex fl-aħħar ġimgħat l-istituzzjonijiet internazzjonali bħal Fond Monetarju Internazzjonali, l-IMF u l-Kummissjoni Ewropea rrevidew il fuq id-tbassir tagħhom għal Malta, anke jekk diġà hu 5 darbiet aqwa mill-medja Ewropea u ferm aħjar mis-sitwazzjoni li tħalliet mill-istess Partit Nazzjonalista fl-2013. Bil-maqlub ukoll għall-aħħar budgets nazzjonalisti, din is-sena l-budget approvat mill-Kummissjoni Ewropea wassal għall-akbar żidiet fl-istorja fiċ-Children's Allowance u fil-pensjonijiet fost l-oħrajn. Sa dan it-tant fi stqarrija, il-Partit Laburista wkoll qal li l-Oppożizzjoni m'għandha ebda kredibilità titkellem dwar il-finanzi tal-pajjiż, partikolarment meta tfalli test wara l-ieħor f'dan il-qasam. Il-Partit Laburista tenna li kien ikun aktar għaqli għall-Oppożizzjoni li tikkonċentra fuq kif se tindirizza kwistjonijiet finanzjarji interni. Dan għax waqt li lanqas kienet kapaċi tippreżenta dokument ta' qabel il-budget messa ppubblikat il-kontijiet awditjati tagħha kif obbligata bil-liġi jew tara kif se tħallas il-miljuni ta' ċedoli sigriti li għandha.